Il-Union tal-Għalliema l-MUT issospendiet id-direttivi fl-iskel li kienu attivi fl-aħħar jiem u li laħqu il-qofol tagħhom bi strajk ta' ġurnata fil-jum ta' tnejn. Stqarrija mill-Union it-tnejn flaxija qalet li tlieta se jkomplu id-diskussjonijiet dwar il-ftehim il-kollettiv il-ġdid mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u allura l-azzjonijiet ġew sospiżi minna l-erba' li ġej. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għall-Edukazzjoni laqab b'sodisfazzjoni il-fatt li tlieta l-edukaturi u l-istudenti se jkunu lura l-iskola biex ikomplu il-perkors edukattiv tagħhom. Intqal il-Gvern baqa' konsistenti dejjem favur id-dialogu u l-bżonn li d-diskussjoni issir madwar il-mejda u għalhekk li ġala darba id-direttivi se jkunu qed jiġu sospiżi, il-Gvern jemmen li d-diskussjonijiet jistgħu jkomplu u fil-fatt diġà ġiet skedata l-laqgħa tlieta. Il-Ministeru l-Edukazzjoni temm jgħid li l-Gvern jibqa' impenjat li teħeb b'mod sostanzjali il-kundizzjonijiet tal-għalliema kif imwiegħed impenn li ma naqas qatt. F'kitba fuq il-medja soċjali, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima sostna li fl-aħħar ġimgħat ma ddejjaqx jerfa' ir-responsabbilta u jgħid li hemm bżonnu dejjem l-ewwel u qabel kollox rispett lejn xulxin u fuq kollox rispett lejn l-edukaturi. Il-Ministru Grima tenna li jaf li mhux se jkun waħdu meta jgħid li ma jittollerax min jipprova jew se jipprova idawwar dan il-proċess f'ballun politiku. Sanittant matul il-jum ta' tnejn sar l-istrajk mill-edukaturi fl-iskejjel kollha primari u sekondari tal-Istat u tal-Knisja. Dan l-istrajk li affettwa mal-55,000 tifel u tifla kien parti mill-azzjonijiet industrijali minħabba nuqqas taqbil dwar il-ftehim settorjali. Fl-aħħar jiem il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Edukazzjoni ħabbar pjan ta' kontinġenza. L-iskel tal-Istat fetħu il-bibin tagħhom fil-ħinijiet tas-soltu b'supervizjoni ma' tfal li attendow. Dan fil-waqt li l-iskel tal-Knisja talbu lill-ġenituri biex iżommu lil uliedhom id-dar. F'attività politika fil-Marsa il-ħadd, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-Gvern qed jipproponi pakkett ferm aktar b'saħħtu minn dak li kien hemm 5 snin ilu fl-aħħar ftehim kollettiv maqbul.